Se nistenna l-eżitu tar-riżultat tal-elezzjoni, d-deċiżjonijiet li jridu jittieħdu se noħodhom dakinhar. Sostnid dan Norma Saliba, l-Kap taċ-Ċentru tal-Ilsim Malti u ex-Kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS, wara illi fl-aħħar jiem xeħtet in-nomina tagħha l-kariga ta' President tal-Partit Laburista. Saliba kienet saħqet illi ġiet imħeġġa tagħmel dan mill-Prim Ministru Robert Abela u xprunata wkoll mill-Ministru Ian Borg u l-MP Laburista Alex Agius Saliba, dan kollu waqt illi tinsab mislufa mix-xandir pubbliku. F'email mibawta minn Net News taqsejnija jekk hux se tkun qed tirtira mill-pożizzjoni pubblika ta' Kap Eżekuttiv taċ-Ċentru tal-Ilsim Malti kif issa tefet il-kandidatura tagħha f'pożizzjoni ta' tmexxija mal-Labor u jekk hux se tkun qed tieħu pass lura mill-kariga tagħha. B'Norma Saliba tagħmilha ċara illi se tieħu deċiżjoni dwar dan jekk tiġi eletta fl-elezzjoni ta' 13 ta' Settembru. Meta kien ħareġ ir-rapport mill-Kummissarju tal-Standards kien ingħad illi kien hemm anomaliji fil-ħatra tagħha maċ-Ċentru tal-Ilsim Malti u inkonsistenzi fil-ftehim illi permezz tiegħu ċalqet mix-xandir pubbliku b'self. Skont il-kuntratt, Norma Saliba qed iddaħħal fil-but salarju ta' 42,000 euro fis-sena. Iżda, apparti din is-somma, hija għandha numru ta' allowances inkluż żieda ta' 750 euro fis-sena u qed tingħata wkoll il fuq minn 4,500 euro għal spejjeż marbuta ma' trasport kif ukoll bonus illi jaqbes is-6,000 euro. Ma' Net News, Norma Saliba komplet tisħaq illi meta kienet impjegata tal-PBS kemm bħala ġurnalista kif ukoll bħala kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet dejjem għamlet xogħla skont id-dmirijiet u r-responsabbiltajiet illi kellha f'dak l-irwoli. U sostniet illi qatt ma kienet membru tal-ebda partit meta kienet tmexxi l-Kamra tal-Aħbarijiet tax-Xandir Pubbliku ċoe ma kienx tesserata mal-Labor. Dan fil-waqt illi konfermat illi għadha mislufa li ċ-Ċentru tal-Ilsim Malti mill-PBS kont kif intqal fir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards u għaldaqstant Saliba qed tikkontesta l-kariga fit-tmexxija tal-Labor bħala suċċessur ta' Ramona Attard waqt illi għada fuq il-kotba tax-Xandir Pubbliku.